Mela Ramiro, meta kien żgħir kull ħadd jaf li għadda minn marda tal-kanser, u l-ħolma tiegħu hija li jibni fondazzjoni biex ikun jista' jgħin it-tfal bil-kanser u tfal oħra morda. Aħna wara mewtu ħanibqgħu għaddejjin bil-ħolma tiegħu u Ramiro and Friends issir realtà. Tistennax ġo din id-dinja din Nikkumbattu kontra l-ħajjaġ Li da wahda kontra l-ħin Hobni kif jien u ftakarni Ejn u l-proxmu kif kont jien Ftakru flanġli ta' Putinu Ramiro tibqa f'qalbna tul iż-żmien Eżempju ċarta kif flanġli vera jeżistu L-ikbar battalji imibgħu tal-ixempju tal-la n-nifsu Ta' tliet snin kellek l-ikbar gwerrata ħajtek U xorta kont eżempju għal-tfal li bħalek ġarra u slalep u fint Il-kbir Alla ekrit għaliex bat l-dana l-anġlu jqassam l-imħabba fit-triq Kellek l-awa ħaġa tgħix biex tferraħ in-nies qalb ta' deb ċajtir Bniedem altruiz dejjem ħaddieħor fuq il-ħsieb u minta l-ewwel nies biex jgħin Iddiskrivew dusija meta ħarsu f'dawk l-ajnejn Jien saħed moħħ minn fuq ħoxbejk jgħin tkun minn fuq koptejk u jerġa' jigwi dak lura fit-triq intli minn nas korrejt Kien mela nistrejali illi ħaddan il-paċi ħabriki f'kull ma jagħmel bir-rigali b'ħaslat il-maġi għaliex Putin u Kers kienet għall-qalbu wisq Iftaħ dawk il-ġwienha ħin tistilla strih fi slim Stenna li mhux tistenna xogħol din id-dinja din Nikkumbattu kontra l-ħajjaġ Mi da waħda kontra l-ħin Ħobni kif jien u ftakarni Ejn u l-proxmu kif kont jien Ftakru flanġli ta' Putinu Ramiro tibqa f'qalbna tul iż-żmien Ramiro kien ta' salvazzjoni kbira li hija sabiex jagħmel noqgħod fil-vizzi ta' drogi. Kent l-eroj tagħna kun u l-eroj tagħna. L-enerġija ta' madwarek kienet b'saħħi ta' wisq Ġorġa nis li mitmartri nibqgħu inħobbuk sal-aħħar nifs qatt ma fim tal-fejn dejjem issejjaħ l-aħjar nies Bħall-fjamma fuq xema tnemnem tissielet kontra r-riħ fejn hemm l-imħabba hemm l-uġieħ minn ajri ta' ma m'hemmx mistrieħ Jekk tinqalab iċ-ċankwiet ma kienet xejn għalih għax dejjem kien tevotu jemm infalla li jgħix fih Isolvi l-problemi tiegħu u tan-nies dik li jarak qed titbissa m'għalih kienet kbira wisq Dejjem ixerret il-paċi ma' kull ħaġa li mister aħħa tifjori Ixi jixxeblek u tiftaħ ma' kull pass li tieħu d-nifs Strih fil-paċi jinti anġlu f'qalb in-nies Stenna li mhux tistenna għax ġo din id-dinja din Nikkumbattu kontra l-ħajjaġ Ġrida waħda kontra l-ħin Ħobni kif jien u ftakarni Ejn u l-proxmu kif kont jien Ftakru flanġli ta' Putinu Ramiro tibqa f'qalbna tul iż-żmien kienet saħħi ta' wisq Ġorġa nis li mitmartri nibqgħu inħobbuk sal-aħħar nifs qatt ma fim tal-fejn dejjem issejjaħ l-aħjar nies bħall-fjamma fuq xema tnemnem tissielet kontra r-riħ fejn hemm l-imħabba hemm l-uġieħ minn ajri ta' ma m'hemmx mistrieħ jekk tinqalab iċ-ċankwiet ma kienet xejn għalih għax dejjem kien tevotu jemm infalla li jgħix fih isolvi l-problemi tiegħu u tan-nies dik li jarak qed titbissa m'għalih kienet kbira wisq dejjem ixerret il-paċi ma' kull ħaġa li mister aħħa tifjorixxi jixxeblek u tiftaħ ma' kull pass li tieħu d-nifs strih fil-paċi jinti anġlu f'qalb in-nies Stenna li mhux tistenna għax ġo din id-dinja din Nikkumbattu